Hayley, bir riżultati li qed tiksbu u pożizzjoni tajba ħafna fil-klassifika, awtomatikament nixtieq insaqsik jekk inti personalment il-ħsib tiegħek huwa li tagħmel season biss ma' Sassuolo u mbagħad iddeċidi fit-tmiem l-istaġuni jew firmajt fit-tul. U din qed insaqsilek għaliex rid tinsaqsik ukoll jekk it-target ta' Sassuolo huwiex li xi darba issemma li jintrebaħ letteralment il-kampjonat jew dik hija xi ħaġa li qatt ma kienet fil-ħsibijiet tat-technical team fil-bidu tal-istaġuni. Jien regarding il-futur tiegħi ovvjament nħu kollox staġun b'staġun bħalma dejjem għamilt. Nista' ngħid li qiegħda ferħan għamilt sa hawnhekk. Kemm kienet ħarira diffiċli fil-bidu ovvjament mingħajr familti wkoll. Integrajt tajjeb ħafna ħsejtni u ovvjament daw il-plejers qed nibda narhom kull ġurnata x'nitrenjaw nitrenjaw flimkien, niklu flimkien u ovvjament bla matri tispiċċa ssir close magħhom. U ovvjament issa li tliet xhur nħossni vera kom dawek u kom bħala familja. Qed inlaħħaq sew ħafna. Ovvjament hawn livell tajjeb. Livell li ma tantx xi namdorija fih tista' tgħid. Il-plejers fiżikament b'saħħithom, teknikament bravi. Imma fl-istess ħin dik qed tgħinni lin-nifsi għax mhux biss qed nilgħab ma' dawn it-tip ta' plejers qed nilgħab kontrihom. U kull logħba b'kull esperjenza li qed ikolli qed inħoss li qed tgħinni nimprovja. Naħseb li bħala tim nemmnu ħafna fil-kapaċitajiet tagħna u nemmnu li vera nistgħu nimxu l qoddim mhux biss dan l-istaġun imma fl-istaġunijiet il-ġejjin. Nawguralek ħafna għarret li kelli l-opportunità nitkellem miegħek u li ngħaddilek din l-award għavolja mhux mod fiżikament possibbli imma l-award insibu mod kif nistgħu kif nistgħu ngħaddu jien. So awguri nerġa' ngħidlek u good luck għal prestazzjonijiet u opportunitajiet futuri li ħajkollhom. Grazie immens.